Id-deputat u President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Kristi Debono pruva ta' dina biż-żmien. Iddikjera dan f'artiklu fit-Times of Malta Vikien Cremona, persuna rib il-fazzjoni tal-ex-kap nazzjonalista Simon Busuttil, li kienet ambasċatur fi żmien gvern nazzjonalista. Vikien Cremona kitbet artiklu fuq l-aġġir ta' Kristi Debono, meta marret tiltaqa' ma' Jorgen Fenek u talbitu kam rabxejn għal Partit Nazzjonalista. L-istess persuna li l-oppożizzjoni allegat li huwa sit tal-kumpanija 17 Black. Cremona qalet li jekk Kristi Debono marfitx il-ħażin li tmur tiltaqa' ma' negozjant u titolbu kam rabxejn għal partit, mela vera posta mhux fil-partit. Jekk le, il-partit irid jara għaliex gidbet u jieħu azzjoni fil-konfront tagħha. Żiedet li Debono kellha tifhem il-gravità ta' dan. Kristi Debono qed ifaċċja pressjoni mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil biex tirriżenja. Vikien Cremona qalet li l-arħaġa hi li hemm nies fil-partit li qed jgħinu lil Debono issalva posta fil-partit u ma terfax ir-responsabilità. Hawnhekk hija staqsiet għaliex Kristi Debono qed tiġi protetta minn uffiċjali għolja tal-Partit Nazzjonalista. Bironija staqsiet jekk dan hux isir għaliex forsi tiġi l-mara ta' Jean-Pierre Debono, illi ċeda s-siġġu parlamentari lil Adrien Delija. Vikien Cremona qalet li ma tistax tifhem kif Adrien Delija jaċċetta din l-imġiba mhux etika. Staqsiet ukoll għaliex ħadd ma stenna lid deputat li jikkummenta dwar din l-imġiba mhux etika. Esprimiet id-dwieq tagħha li l-Oppożizzjoni ma tieħux azzjonijiet xirqa u tenet li bl-aġir ta' Kristi Debono jqum dubju serju dwar l-integrità tagħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.